Għal sena oħra nhar il-ġimgħa l-kbira li din is-sena taħbad il-ġimgħa li ġej, il-poplu Malti mistenni jerġa' jingħaqad tal-maratona ta' ġbir ta' fondi b'riżq Puttinu Cares. Il-maratona qed ixxandar dirett inkluż fuq wan bejn id-9 ta' filgħodu u 3 nofsinhar u mid-9 ta' filgħaxija sa nofs il-lejl għandha lan li toffri l-akbar spalla lil din l-għaqda mhux governattiva biex tibqa' tassisti lil eluf ta' pazjenti Maltin u ewlieni li jkunu jeħtieġu l-kura anke fl-Ingilterra. Għal snin twal Puttinu Cares itwildet fuq l-inizjattiva tal-mibki Dr. Viktor Kalvanja u Renni Zerafa għenet lil dawk li jeħtieġu tal-kura flimkien ma' mħabba u support bla ma jkollhom iġorru l-pis ta' spejjeż kbar biex imorru barra minn xtutna f'dan iż-żmien daqstant diffiċli. Sa 20 sena ilu pazjenti u familji tagħhom kienu jiffaċċjaw sfida addizzjonali ta' spejjeż kbar serji, iżda grazzi għal ġenerożità tal-Maltin u l-Ewlieni, Puttinu beda jidħol għalihom l-ewwel atfal iżda llum ukoll jgħin lill-adulti. Jirriżulta li bejn 60 u 90 pazjent Malti u ewlieni vjaġġaw kull xahar lejn l-Ingilterra, ħafna drabi biex jiġu trattati fi sptarijiet fil-qalba ta' Londra, grazzi għal ftehimiet bejn iż-żewġ pajjiżi. Kura sta ddum xhur jew snin bl-ispejjeż tal-kura jkoprihom kollha l-Gvern Malti, waqt l-ispejjeż addizzjonali oħrajn jagħmel tajjeb għalihom il-Malta Community Chest Fund. Minħabba l-prezzijiet għoljin tal-kiri f'dawn iż-żoni, Puttinu kien beda jinvesti l-ewwel f'20 appartament f'Satin ħdejn l-Isptar Royal Maltin. Issa b'sagrifiċċji kbar u tmexxija għalija għaddej b'ritmu qawwi wkoll il-proġett ġdid fiċ-ċentru tal-kapitali Ingliża 10 minuti biss il-bogħod mill-Great Ormond Street Hospital. Qed jiġi assigurat li l-binja li wkoll inxtrat bl-appoġġ tal-Gvern Malti u se tinkludi 29 appartament tkun biss tal-familji Maltin għal dejjem bla ċens u b'fondazzjoni rreġistrata fl-Ingilterra biex titnaqqas l-ispiża tal-kostruzzjoni. Għaldaqstant Puttinu qed jerġa' jirrikorri għall-għajnuna tal-pubbliku Malti biex ilesti dan il-proġett u jipprovdi lil kull min kun fil-bżonn dar oħra l-bogħod mid-dar tiegħu. Waqt li jintlaqgħu donazzjonijiet normali, Puttinu wkoll iħeġġeġ lil min irid biex jikkontribwixxi u jisponsorja kmamar fl-appartamenti fosthom 2500 għall-kamra tal-banju, 5000 għall-kamra tas-sodda jew 10,000 għall-kċina. Bosta donaturi ġenerużi diġà għandhom il-plakka tagħhom ma' appartamenti listi. Il-Prim Ministru Robert Abela u martu wkoll żaru lil Puttinu Cares fit-tmiem il-ġimgħa li għadda fejn faħru xogħol kbir u imprezzabbli li wettqu fir-Renju Unit. Sa tant bħala parti mill-maratona ta' ġbir ta' fondi fil-lejl ta' qabel se terġa' ssir ukoll il-mixja ta' Puttinu li din is-sena se tibda f'nofs il-lejl tal-ħamis mill-pjazza tas-Santwarju tal-Mellieħa sa fuq il-Fosos tal-Furjana. Għal dan il-għan Transport Malta ppubblikat ir-rotta kollha minn fejn se jgħaddu l-parteċipanti f'din il-mixja.